ħafna drabi aħna neħlu nistaġnaw għaliex aħna niffukaw fuq nfusna, ma nifukawx fuq Alla l-imbierek fil-ħajja tagħna. Il-konvinzjoni ta' dak li Alla kapaċi jagħmel fil-ħajja tagħna. Irridu nkunu daw is-sinjali ġodda f'dinja li hija mudlama, f'soċjetà Maltija li bla fidi, irridu nkunu sinjal, melħ, dawl ta' din il-qawwa ta' Kristu li wassalna biex aħna eżistijaj naħfru. Mhux bil-qawwa tagħna, ma bil-qawwa ta' Ġesu u li naħfru fil-persuna ta' Ġesu. Il-pass li jmiss li inti tagħmel dan kollu bil-qawwa ta' Kristu f'isem il-persuna ta' Ġesu. Ġifieri f'relazzjoni intima miegħu b'qawwa sieħa li tiġi minnu. Allura se nixtiekom tifhmu kif il-maħfra meta hija ssir verament b'mod nisrani, il-maħfra ssir mument ta' evangelizzazzjoni fi żminijietna. Li xi drabi lilek Ġesu jpoġġik f'ċirkustanza, iktar ma tagħmel il-ġid, iktar tiswilek deni. Iktar ma tagħmel it-tajjeb, iktar taqlaħħa. Bil-maqlub li min jagħmel il-ħażin kollox imur tajjeb, naħsbu aħna u ngħidu aħna. Però apparentament min jagħmel il-ġid jitpattilu bid-deni. Ħafna drabi hemmhekk aħna dwa kontralla għaliex ma nifhmux li dak hu mument ta' evangelizzazzjoni. Il-mur li għandu bżonnok biex inti tevangelizza bil-maħfra. Li inti jagħmel minnek sinjal għal dawk il-persuni, sinjal tiegħu ta' Ġesu ħaj fil-Knisja, fil-komunità nisranija, fl-Ewkaristija, fil-ħajja tiegħek, fis-sagramenti tal-Knisja, li dik il-qawwa biex inti taħfer li inti ssir il-Vanġelu ħaj. Għal min ma jaqrax il-Vanġelu, li inti ssir il-Vanġelu tal-maħfra, inti ssir it-tħabbira tal-kelma tal-Alla tal-maħfra, mhux fl-ajrum ma fil-eżempju fil-konkret għal dawk li ma jmorrux il-Knisja. Jew għal dak li jmorru Knisja ma l-kelma tal-Alla ma jemnuwiex. U jekk inti qed tagħmel mixja ta' fidi, il-mulej se jewżak se jgħaddik mill-mument li inti ħajkollok bżonn li taħfer fil-ħajja tiegħek. Biex jinkun sinjal ta' evangelizzazzjoni. Jekk irridu nagħtu eżempju fi żminijietna eżistijaj, niftakru meta fl-1980, 13 ta' Mejju, ġa tafu x'ġara fil-Pjazza San Pietru l-Vatikan għal Jaċka jagħmel attentat taqtil fuq il-qudussija tiegħu il-Venerabbli Papa Giovanni Paolo II u Giovanni Paolo II jaħfirlu mill-ewwel. Jgħidilna s-segretarju privat tiegħu fi ktieb li ħareġ riċenti fuq Una vita con Karol, ħajja ma' Karol Wojtyła huwa l-isem tal-Papa Giovanni Paolo II, illi propju l-Papa huwa sejjer f'Agostino Gemelli l-isptar fil-Poliklinika hemmhekk jaħfer. Fit-triqtu lejn l-isptar jaħfer lill-aggressur tiegħu. Issir mument ta' evangelizzazzjoni, sinjal kbir għad-dinja ta' xiġifieri taħfer. Jista' jkun li minnek il-muller jagħmel sinjal. Sinjal fiċ-ċirkostanzi li inti tgħix fihom. Sinjal fir-realtajiet li inti tgħix fihom. Fil-familja jrid jagħmlek sinjal ta' kontradizzjoni. Għal-uħut ħajamlek sinjal ta' bluwa. Mela inti bela taħfer, mela inti bla taħfer, jekk għandix wara qalbitili la qalbili naħfer. Għal-uħut ħatkun sinjal ta' bluwa. Imma jridek sinjal ta' fidi. Sinjal anka kli meruħ, imma titkun mara u raġel ta' fidi. Tħares kemm hija ibsa, tħares kemm hija impossibbli għalik, ħares lejn dak li Alla u kapaċi jagħmel. Importanti nifhmu eżistija wkoll il-mulej jġib il-fejqan mal-maħfra. Xi drabi taħfer iva, u vera taħfer, ma tibqa' tħossok imweġġa, ifisser li maħferx le. Apparti il-maħfra jridu nifhmu li għandna bżonn il-fejqan tal-memorji jew kif kien jgħid Giovanni Paolo II, il-purifikazzjoni tal-memorja. Jiena naħseb li aħna f'Malta għandna bżonn fejqan kollettiv tas-soċjetà tagħna anke f'relazzjoni mal-Knisja eżistijaj. Għad issib nies li jħossuhom mweġġajn fis-sitwazzjoni tas-sittinijiet, il-sitwazzjoni politika, soċjali, politika reliġjuża illi kellna fil-Knisja. Issib ċirkustanzi anka reċenti li terġa' tinqala, persuni li jitkellmu fil-pubbliku, persuni għadhom iħossu mweġġajn, persuni li forsi ħafru r-realtà u s-sitwazzjoni imma għadhom iħossu ċertu ġieħ. Għandna bżonn niħtlu fir-realtà li nfejqu l-passat tagħna bil-qawwa tagħna. Mhux li nibqgħu waħlin fuqu. Mhux li għaddew 50 sena u nibqgħu f'dak l-ġieħ maħniex ngħidu li m'hemmx ġieħ, qed ngħidu biss li t-tama tagħna li Ġesu jrid tifejjaq ukoll dan l-ġieħ. Inkella l-Vanġelu tqaqsuh, inkella ma nimnux, inkella ngħixu f'nuqqas ta' tama li ma jiġ ġejja mill-fidi li aħna nistqarru eżistijaj.
mal-maħfra għandna bżonn ukoll il-fejqan. Ġesu jrid iffejjaq il-memorji tiegħek, għandna bżonn imorru f'riġlejn Ġesu fl-Ewkaristija u ngħidu mulej fejjaqni, jiena ħfirt imma għandi bżonn il-fejqan. Ħaġa oħra nixtieq naqsam fuq il-maħfra, xi drabi Ġesu il-ċerti persuni għaddihom minn momenti fejn jiġu bżonn jaħfru għax ikun parti mill-mixja spiritwali profonda tagħhom li jxebbaħħom miegħu fuq is-salib fejn fuq is-salib huwa ħafer. Xi drabi ma tifhimix imma l-mulej innifsu jippermetti ċirkustanzi li inti jweġġawk biex jagħmlek tixbaħ aktar lilu fuq is-salib li ssir tixbħu fil-maħfra. Kieku din nifmuha meta xi drabi l-mulej għaddina minna, allura nsiru bolohum ġienen fid-dinja tal-lum. Inkunu nsiru nixtiequha. Bluha nafx qed ngħid ġen fil-veru sens tal-kelma. Imma l-min uħobb il-Kristu tant, għal-min il-Ġesu mislub għamlu l-arus tiegħu verament il-maħbub ta' qalbu, għal-min jixtieq jitwaħħad ma' Sidna Ġesu Kristu, allura jixtieq is-salib. Jixtieq li jkun fuq is-salib ma' Ġesu u jaħfer biex ikun jiġbaħ il-Ġesu għax l-imħabba twassal għall-limitazzjoni. Ħafna qaddisin jgħiduha f'moħħi għand il-San Franġis tas-Sisi li jrid ixxebbaħ ħajtu kompletament ma' Ġesu x'kienu ħobbu. Il-Beatu Charles de Foucault anka San George Preka li kien jenfasizza ħafna l-imħabba twassal biex timita. Allura għandna bżonn insistijaj li nifmu li xi drabi hija fil-mixja spiritwali profonda l-mulej għaddina minn ċirkustanzi li tixebbaħna miegħu u biex ixebbaħna miegħu ipoġġina f'ċirkustanzi biex naħfru ħankunu bħalu. Kemm sabiħa għal min iħobb il-Ġesu daqshekk li jixtieq ikun ħaġa waħda miegħu bħalu. U l-aħħar sibtej mu reżistijaj f'Marija li ħdejn is-salib ta' Ġesu hija wkoll kellha taħfer. Marija ma kellix għax tiġi maħfura f'ħajjitha, ma kellha taħfer. Marija ħafret lilek, ħafret lili li bidlu btana, tidna l-liben Alla u l-bina. Marija wkoll issir mudell eżistijaj ta' kif toqgħod ħdejn is-salib, ħdejn l-oġieħ tal-ħajja tiegħek u jkollok taħfer għal dawk li kkawżawlek l-istess oġieħ. Dillhom ħdej bina taħfer l-inna li t-nila l-bina. Marija talmek kif toqgħod ħdejn l-uġieħ, ħdejn is-salib, ħdejn il-persuni stess, is-soldati li qed joqtlu l-ibnek ħdejhom biex taħfirlhom. U minament nerġa' ngħid huwa diskors bla sens, vojt, bluwa, imma lina li nemnu dan hu l-Vanġelu, dan huwa l-qawwa tal-Alla. Jella nduru lejn Marija bit-talba tar-Rużarju, ħalli permezz tagħha verament nitrabtu mas-salib u nsibu l-qawwa wkoll li aħna naħfru f'bina Ġesu fl-Ewkaristija mqazza. Itlob ir-Rużarju f'riġlejn Ġesu Ewkaristija. Itolbu d-don li taħfer, il-qawwa li taħfer. U f'isem Ġesu u bl-interċessjoni ta' Marija. Aħfer. Teħilx fil-passat tiegħek. Irċivi l-libertà li Ġesu jrid jagħtik. Kun persuna ħielsa hija waħti u l-mulej jagħtik islem.